People għal nofsinar il-tajb it-nejn fil-axija 6:30 passoltu għawnek ikun għaw dejjem The Stadium. The Stadium il-li huwa il-review tal-futbol Malti, partikolarment il-Premier League, ovvjament issa qegħdin f'Matchday number 20 l-20 ġurnata ta' dan il-lig li huwa super kumbattutu il-parti t-isfer partikolarment baqa' ħafna xi jgħid. Anka l-parti ta' fuq ta' naħseb li għad fadallu xi jgħid. Għax f'dan il-weekend ukoll kien hemm is-sibt kien hemm il-Furjana fl-ewwel pożizzjoni, il-Ħadd reġa' kien hemm il-Ħamrun fl-ewwel pożizzjoni, ġifieri kollox huwa viċin. Miegħi llum biex niddiskutu fuq din il-ġurnata interessanti l-esper tal-futbol Malti, Antoine il-wara nofsinhar it-tajjeb. Il-wara nofsinhar it-tajjeb lilek Rupert u anke il-Kristjan li reġa' qatt magħna għal-dil-ġimma, kolmetta jfinti weekend diħor interessanti, il-borma tkun fi titħawat, il-żewġ naħat, il-klassifa kemm naħat fuq kemm naħat isfel, s'intendi speċjalment għall-ispettaturi neutrali xaġi iktar pożittiva, għal minn iktar involut, s'intendi iktar taqtih ta' qalb. Ħafna. S'intendi bir-riżultat li jkun hemm. Chris, il-wara nofsinhar it-tajjeb lilek u nerġgħu nilqgħuk magħna għal tieni ġimgħa konsekuttiva, ħabib tiegħi. Lilek ukoll, pjaċir tiegħi li għal tieni ġimgħa jibda l-programm. Il-ġimgħa l-oħra sejt nara kemm segwit il-programm, bqajt impressjonat bil-feedback li kelli. U grazzi tal-opportunità kif għandna kellna weekend ieħor sabiħ, kampjonat li qed jiżvolġi bħala wieħed ferm interessanti fost l-aktar kumbattuti ta' dawn l-aħħar snin. Jien infakkarkom dawk minnkom li jkunu jixtiequ jgħaddu xi kumment, ovvjament użaw il-Facebook chat biex tibatu l-messaġġ tagħkom anke forsi xi domanda li tkunu tixtiequ tagħmlu jew l-Antoine jonkella li Christian tnejn min-nies illi kontinwament isegwu l-futbol Malti. Imma qabel ma inkomplu niddiskutu dak illi ġara hija ovvjament naraw ir-riżultat, għax ir-riżultat huwa fl-aħħar mill-aħħar dak illi jiddeċidi x'jiġri b'kull tim. Riżultati. Naxxar Lions Balzan, wieħed wieħed Marsa Xlok Birkirkara, Shape Shay, Floriana tirbaħ is-Sajrin 3 b'xejn, Ħamrun tirbaħ il-Mosta 4 b'xejn, il-Hibernis tirbaħ kontra l-Gudja 3 b'xejn, Sliema tirbaħ 3 b'wieħed kontra Santa Lucia u dro ta' 1 b'wieħed bejn il-Valletta u l-Gżira. Naraw daqsxi anka il-klassifika kif qiegħda taqra issa wara 20 ġurnata. 49 punta l-Ħamrun fl-ewwel pożizzjoni, Floriana 48 punt, Sliema 41 punt, mbagħad hemm żewġ timijiet bi 30 punt għandek il-Marsa Xlokk u Birkirkara, Hibernis 29 punt, Gżira u Naxxar 25 punt, skużawni, Mosta 23 punt, mbagħad għandek Balzan, Santa Lucia li huma bi 22 punt, Valletta 20 punt, Sajrins 9 punti u tala il-klassifika l-Gudja b'6 punti. Għanaw daċe għada u koll l-scorers illi din il-ġimma reġa Luke Montebello jiskorja 0 goals, 18 il-goal, Kejmar David Reed u koll, isib ix-xibkat 12 il-goal, Uros Djoranovic 11 il-goal, Juri Messias 10 goals, Andrej Cialaciu 9 goals, Federico Falcone 7 goals u dil-ġimma skorja u koll Jurgen Di Gabriele li jitlaw koll 7 goals. Mela, din il-ġimgħa Antoine u Chris, ħalli nkunu qegħdin nagħmlu il-highlight tagħna fuq tliet logħbiet illi jorbtu tnejn minnhom mal-parti ta' fuq tal-klassifika u waħda iżjed daqsxejn waħda l-isfel. Mela, ħankunu qegħdin naraw daqsxejn fiżjed attenzjoni Sajrins Floriana u Mosta Ħamrun u wkoll Valletta kontra Gżira. Ħanibdew però naraw daqsxejn waħda l-erba' logħbiet l-oħra. Naxxar Balzan u Marsa Xlokk Birkirkara, Antoine. Ġara fjom dawn iż-żewġ lobbietek by and large? Mela, il-logħba ta' Naxxar Balzan kienet konfront bejn żewġ timijiet li ovvja jridu jaraw xi jagħmlu biex jinqatgħu kemm jista' jkun minn isfel tal-klassifika. Kien konfront fejn it-tim ta' Naxxar nagħmel li kienu l-aħjar tim fl-ewwel taqsima marru fuq ħolqu ċansijiet li permess tagħhom setgħu anke kabru l-vantaġġ, imma l-vantaġġ baqa' minnu ta' wieħed b'xejn, tiġi tinqsima u t-tim ta' Balzan
blejn nofs it-tinaq sima irnex xilom iġibbu l-gol tal-dro. Balzan jibu ħafna it-tinaq sima, u għaxxu li għan fit-tinaq sima, wieħed jasal jgħid li fl-axar mill-axar mbagħad kien meritat id-dro, imma nemmen li kieku naxxar għafsu fit-tinaq matul l-ewwel taqsima. Seta uħadu 3 punti li kien ikunu 3 punti importantissimi. Ħafna. Niftakru li fil-klassifika kif qegħdin il-qabża hija minima, orajt fil-każ tat-tim ta' naxxar, żammew vantaġġ komdu ta' ċertu punt, forsi fuq timiet iktar rispett il-klassifika. Ha waqfet waħda Antwan. X'inhu komdu imma? Fis-sens li għandek il-team il-li huwa r-raba il-tielet mill-aħħar għandu 20 punt. Tajem? X'inhu komdu? Għalhekk iktar fis-sens ta' moral li għall-inqas għandhom vantaġġ għandhom vantaġġ ta' 0 punt fuq l-istess Balzan u Mosta. Tlieta fuq Santa Lucia u 5 punt fuq Valletta. Li fejtħol moral il-fatt li għall-inqas qed iżżomm it-tmien post tal-klassifika orret. Mhux xi vantaġġ komdu ta' punti. Ekku, ekku. Imma għal moral taf li inti hemm it-tim tiġru warajk mhux inti għandek il-tiġri inti wara l-punti biex tavvanza. Fil-fatt qed jaqsmu s-seba post ma' gżira f'25 punt. Għalhekk le għax meta tibda tipprova tikkwantifika. X'inhu huwa li huwa l-komdu f'dan it-tip ta' kampjonat, diffiċli ħafna li tikkwantifika l-komdu. I mean, issa tista' tikkwantifika pereżempju Sliema Salvi. Ha, ejja ngħidu hekk. Jiġifieri eħe, da fl-opinjoni tiegħi li tista' tgħidlu għax tantu kampjonat li huwa viċin li kollox jista' jinqala, kollox jista' jinqala. Ma s-sas... sorry, skuza. Ekku, fil-fatt il-naxxar kienu ġem il-sensijata rizultat negativi, mbatt rebħu l-ġimgħa l-oħra ma' Hibernians u ħaddu dal il-punt dell-logħba. Ġifieri bħalma qed naraw ir-riżultati jiġu żewġ telfiet jew forsi naf telfaw żewġ drojiet kapaċi jagħmluk id-differenza kollha. Ekku, ekku, ekku. Ma sa xlok birk il-kara, l-loba li kienet importanti għatnej li huma, naħseb illi ħakmet il-biża li żewġ timijiet. Iva, fatt żewġ timijiet li kienet jaqsmu r-raba posta klassifika, ovvja żewġ timijiet li lan ewlieni tagħhom huwa li jippruvaw jiġġieldu għall-Ewropa, birk il-kara, intendi, sena wara oħra dejjem huwa l-objettiv ewlieni tagħhom jiġġieldu għall-Ewropa. U anke għall-onuri. Fil-kassa marsax lok il-pozizjoni kif qiegħda ovvja meta ma baqax wisq għall-prim kampjonat, kull ma baqax it-logħbiet, kum dik il-pożizzjoni issa alla ħares tim it-tim ma marsax lok prattikament għamel staġun sieħ mal-ewwel 4-5 fil-klassifika ma jimmirax issa l-post fl-Ewropa. Fil-verità l-logħba rajt li iktar timit kienu interessati li ikunu ċerti jivitaw il-telfa mill-li jipruvaw jimraw għal-rebħa. Ekkina kida. Il-fat, ċansijiet lejn il-lasti... Kienet partita mediokri, Eżat, ċansijiet lejn il-lasti kienu minimi għall-axħar, il-fat taqta lejn nofsitin taqsima. Kienem il-lasta ta' Fernandinho għal-Marsa Xlok. Ċansijiet ovvji ta' goals kienu titli xejn, prattikament xejn ma kien hemm. Fl-aħħar mill-aħħar x'ġara, iż-żewġ timijiet baqgħu jaqsmu raba post, imma l-distat minn Sliema issa komplek iber għal 11-il punt, ġifieri it-tielet post issa ikompli jidwieħed u niftakru li għal post l-Ewropa il-garanzija huwa t-tielet post. Bir-raba post mhux ċert li ċerta post fl-Ewropa. Ovvjament bat jiddependi minn jirbaħ it-trofi. U fl-istess ħin, il-fatt li ħadu punt wieħed biss, it-tim ta' Hibernians irritornaw għarreb u bekk issaġew biss punt taħtom. Ġifieri kemm lil Marsa Xlok u kemm lil Birk Il-Kara wkoll fuq il-pressure fuqhom li għarraba post mhux hekk qed jiġġieldu wieħedhom. Semma lil Hibs, Chris Antwan, Hibs Gudja.
Interessanti, Rupert, li l-gol ta' Hibernis waslu 3-4 minuti, ġifieri kienem isu Gudja, Erma Wexxu Gamal sa' jidru destinati li jilabu fil-Challenge League flimkien ma' sajrin sa' issa, u mbagħad fuq ikun hemm timijiet oħra, però Hibernis kienet imperattiva din ir-rebħa lihom u fil-fatt kellhom partita tajba plejers bħal Bastiano Jurgen de Gabriele u waslu 3 punti prezzjużi u 3 punti meritati. Però interessanti qatt ma ġġa dal-istaġun s'issa. Niddubi ta' kem ġlad fl-axar staġuni, tlet gol waslu f'kem ta' 4 minuti, ġifieri incredibly, kif gol wara li ħor jidru li Hibernis ma kienux kuntenti bil-vantaġġ minnhom li kellhom ikomplu jkabbru d-distak. U hija wirja ta' karattru, wirja reżiljenti u fl-axar mill-aħħar waslet ir-rebħa meritat. Isma' Chris, wara din il-logħba taħseb li l-ħibs jistgħu vera jiġġieldu ma' Birki Karaw ma' Marsa Xlokk biex jipprovaw għall-inqas jaċċertaw ruhom mir-raba' post? Nemmen minn dejjem minn fil-skwadra ta' Hibernis, forsi il-problema tagħhom kienet innuqqas ta' konsistenza li rebħu logħbiet u mbagħad tilfu punti prezzjużi kontra timijiet inqas ikkwotati. Nemmen ħafna fil-coach tagħhom Branko Nisevic, coach bravu, players tagħhom ħol kif diġà semmejt Jurgen de Gabriele li għalkemm forsi kif rajna fil-lista tal-aqwa skorja skorja 7 goals, però s-soltu naraw kif kun iktar lejl quċċata, forsi kif għadna l-ġimgħa l-oħra hemm dak l-element li qesbej il-midfield u l-attakk. Però hemm plejer ieħor joġobni ħafna l-plejer Greek Giannis Bastianos, jiena nemmen li ħajkunu fi ġlieda kbira ma' Birki Karaw Marsa Xlokk għarref tar-raba post u ma nkunx sorpriż jekk jagħmluha. It-tieni logħba li kien hemm il-bieraħ ġewwa Raħal Ġdid, Sliema Santa Lucia, Sliema terba' 3-1. Again, x'taħseb Chris? Kif għadna Rupert anka intervistajt wara l-Joseph Minala ta' Sliema Wanderers, ir-riħ ukoll il-bieraħ kienet event ħafna fil-Hibernis Stadium f'Kordin, issa tajjeb ngħidu li r-riħ huwa għaż żewġ timijiet. Però nemmen l-Sliema Wanderers komplew jikkonvinċu impressjonanti dan it-tim matul dan l-istaġun, tim rivelazzjoni, iktar minn Nashar Lions ikolli ngħid taħt il-gwida tal-coach bravu Paolo Zammit. Il-bieraħ bdejt inkellmu wara l-logħba u qal għal niftakru li f'daż minn sena. Lima kundet il-challenge jowman Nashar Lions biex jitalaw premier fil-challenge league. U dis-sena donnom diġa n-nis, anke aħna l-ġurnalisti uħud minna, diġa għamilni għafatta li huma l-Europa għal-kem twila fadal sit lobiet, pero hemm vantaġġ komdu ta' 11 punt, il-slima veru konvinċenti, mulbira kienet waħda minnu, għax ma kienet sfida faċċa kontra Santa Lucia. Santa Lucia jippossjedu tim tajjeb ħafna. Li għatu sfida denja l-kulħat, pero rebħa meritata, rebħa ġustissima mal-Sliema Wanderers. Rrid ngħid ħaġa fil-fatt fuq Santa Lucia li l-bira kelli l-opportunità narhom anke waqt din il-logħba, tim li kien vera preparat, tattikament impeccabbli, ma tantx ħalla spazji lit-tim ta' Sliema, ġifieri x-xogħol lead tal-coach ta' Santa Lucia jidher, ifhimni, I mean dan huwa bniedem illi għandu numru ta' snin ta' esperjenza anke fil-futbol Malti u jidher li qiegħed jagħti daqqa tit mhux ħażin anke lil Santa Lucia biex jiġbor numru ta' punti illi jidru mistħoqha, eh? X'taħseb Chris? Rupert, Santa Lucia sta jmisshom konfront dirett kontra Valletta. Konfront importantissimu nar Sipli J f'erba u kwart, però kif attinti għattider li ta' Alessandro Zinnari niftakru ma' tim nazzjonali fil-level tal-youth, dal-coach bravu ħafna taljan, u hemm plejers oħra mill-aqwa twin verament kumpat organizzat li kull tim li jilab magħhom anke l-biraħ għall-Minala u anke timijiet għal-Żawri mhux ta' Hamrun. Jgħidu li kemm hu tim diffiċli li terbaħlu, eh? Fil-fatt il-biraħ ukoll Sliema Wanderers jiena ktibt Sliema Wanderers ħallew għall-aħħar biex jelbu l-Santa Lucia xi l-gow tal-fontaġ wasal fit-82 minuta u mbagħad ikkonsolidaw ir-rebħa l-iktar li twiegħa kemm kienet rebħa meritata, però Santa Lucia tagħhom sfida denja. Eh nibdew nitkellmu daqsxejn waħda fuq dawn it-tliet logħbiet li fl-opinjoni tagħna kienu it-tliet logħbiet li kienu l-highlight ta' dan il-weekend. Ovvjament, l-isfida mill-bogħod bej Furjana Hamrun itkompli s-sibt. Anzi jena qbdu għan flimkien ħad dawn iż-żewġ logħbiet. Għandek s-sibt il-Furjana terbaħ l-Sajrin 3-2, l-għada l-Hamrun terbaħ 4-2 l-Mosta, wieħed jagħti risposta lill-ieħor, wieħed jaqbes il-klassifika wieħed lill-ieħor. X'taħseb Antwan illi sa tkun li żied ħaġa importanti biex wieħed minn dawn iż-żewġ timijiet fl-aħħar mill-aħħar jirbaħ dan il-kampjonat? Punt wieħed hemm. Għanitek il-differenza kolla nemmi li ħatkun
il-konfronti ma timijiet oħrajn, rajna li kemm Floriana, kemm Amrun f'episodi differenti, waqgħu l-punti ma timijiet forsi li ma kienx mistenni waqgħu l-punti magħhom. Issa iktar u iktar ma noqorbu lejn it-tmiem. Fejn għandek numru ta' timijiet id-disprati għall-punti biex jevitaw relegazzjoni. Kemm Amrun, kemm Floriana li jgħodu attenti li jekk toħorġilhom ġurnata ħażina. Kwalunkwe tim jista' jisirqlhom il-punti u ovvja dak il-punti se jagħmel differenza. Alright, qed baqa' l-konfront dirett bejniethom ukoll bejn Floriana u Amrun, ġi s'intendi werri tiegħek dak ukoll. Imma fil-verità kull logħba hija importantissima żewġ timijiet, għax palmet ngħidu ftit tal-ġimgħa ilhom Amrun kienu fetħu vantaġġ kondu. Ġew żewġ drojiet, waslu ma' Valletta. U differenza nużle bissa l-punt. Ġviri fl-axħar mill-axħar, il-lobet kollha huma importantissimi li joqgħdu attenti għax faċli tiġi ġurnata li forsi l-affett jibdew ġej inkontra, jew anke ħanetek ġieli rajna l-lobet li kienu involuti kemm Floriana kemm Amrun. Nistgħu anke jekk nieħdu l-logħba ta' dal-weekend stess, Floriana wara kienu aħjar minn Sirens. Ma kien biss lejn it-tmiem li aċċertaw ruħhom ir-rebħa, rajt, kellhom iħeb xejn, imma iż-żewġ gols l-oħra waslu l-aħħar 10 minuti kien skurja l-ħasni, u mbagħad ridu degrazzja li ssiġillaw ir-rebħa, ma meta qed inqisu li Tyrese u qed mit-timiet li prattikament huwa relegati, żgur ma kienux ċi avversarju faċli għattim ta' Floriana. Imma Antoine, inna najdu kampjonat sħiħu jisu dejjem l-istess ritornell li kull loba għanda l-istoria tagħhom irrelevanti ma' min qiegħed tilab. Kif qed tajt inti wkoll, ġifieri alla volja sejn insidru illi huma f'pożizzjoni daqsxejn waħda prekarja biex to say the least, xorta wans li huma ppreparati tajjeb u tattikament ikunu qegħdin tajjeb. Palma ġara l-bira Santa Lucia maslijema u koll li jgħatu l-loba, jistaw jgħatu l-loba l-kulħat. Chris, għalġi daċċej fuqek. Pero fuq il-pitch, x'taħseb li jgħad differenza bej dawn iż-żewġ timijiet, tajt, bejn il-Furjana u l-Amrun, li kiku jkollok taqbat punt wieħed, tajt, per eżempju, jien naf il-Furjana għandhom diviża aħjar, Amrun, you know? Bħala fattur ewlien, Rupert nara jien li kif għadha l-ġimgħa l-oħra wkoll, m'hemmx differenzi ewlenin fil-ground, però hemm differenza enormi bejn żewġ timijiet, mhux enormi, l-differenza li tagħmel dik id-diversifikazzjoni ewlenija hija l-fatt li Amrun Spartans għandhom players li refqu, għandhom l-esperjenza tar-rep bħall-Henri Bonello, Ryan Camelzuli, Luke Montebello, li forsi Furjana għandhom dik innuqqas l-esperjenza fija. Furjana jibbeżgħu ħafna fuq il-kollettiv, però bħala plejers tekniċi individwali nemmen li Amrun Spartans huma kemm xi aħjar. Però differenza ewlenija tibqa' li hija li għandhom dal plejers l-esperjenza li rep u jafu x'huma rep. Li meta jaslu azzjon no fosthom dik il-partita ta' qabel tal-aħħar l-opinjoni tiegħi hija tkun deċisiva bejn Amrun u Floriana, jafu jmorru għalija u jirbu bħalma wara kollox rajna fl-ewwel round li Amrun kienu rebħu bl-iskor ta' wieħed xejn gol fl-aħħar ta' Rocco Piscia. Però ftit li xejn żewġ nara l-differenza. Jekk kieku kellek tgħidli, jekk qabel l-istaġun li Floriana f'dan l-istadju sitt partiti mit-tmiem ikunu fit-tieni post, ma kontx ngħid hekk u anke Camoranesi jgħidli hekk f'intervisti li laqas huma ma kienu jemnu li forsi jkunu mal-ewwel tlieta mhumx ta' jkunu punt biss ta' Amrun Spartans. Impressjonawni biss sħiħ jiġifieri ftit li xejn ra differenza bejn iż-żewġ timijiet. Ħansa si xi ħaġa oħra, jista' jkun iż-żewġ attakkanti tal-Amrun li jistgħu jkunu l-fattur deċiżiv. Lej l-aħħar ta' dan il-kampjonat għandek Luke Montebello illi ormai f'dan il-kampjonat jisu sab the right alchemy, you know? I mean, xi kultant ikollok bżonna li jsib dak l-istaġun li jkun favorevoli. Taħseb illi tista' tkun it-tipping side fejn jista' jmur dan il-kampjonat? Naqbel ukoll, Luke Montebello kif għadna l-ġimgħa l-oħra wkoll hemm huwa fatt kien ilu ma jkun hemm Malti fil-lista tal-aqwa skorers tal-aħħar snin. Huwa fatt li l-futbol Malti mhux kif hawn min jgħid li forsi kollox ħażin, fadal ħafna tajjeb, Luke Montebello qed ikollu staġun prolifiku,
l-opinjoni tiegħi kontendenti u linja għall-plejer tas-sena li jistgħu wkoll jagħmel id-differenza fil-logħbiet deċisivi, anke nafu l-skorja goals strumentali, goals deċisivi l-bira skorja goal mill-isba wara cross stagjoni, skorja goal first timer shoot li ma tal-abda ċans il-goalkeeper tal-Mosta. Nagħmel naqbel Miak Rupert li l-attakkanti anke bħal Djuranovic li rajni skorja 11 gol fdil-lista jistgħu jagħmlu differenza, però kif għadna hemm difiża mill-laqwa midfield mill-laqwa u attakk formidabbli li jagħmlu ċ-ċirasa fuq il-kejk. Mela meta nibdew nitkellmu fuq dan il-kampjonati su kienet magħrufa jew inkella issa kienet understanding ta' kulħadd li hemm il-ħamrun u mbagħad l-oħrajn jiġġieldu bejniethom għat-tieni post. Eja najdu li ħajibda l-kampjonat. Eja ninsew minn fejn għaddejna, amma Antwa, l-inti li l-min kontati li t-tini postajt meta beda dan il-kampjonat? Ma nafsu xie kontati l-Floriana. Fil-sajf, fil-verita, meta għet iqis li jenim coach dit. L-akwisti kienu minimi. U Floriana l-istaġun li għadda kellhom staġun disappuntanti kontadni minix konvint xħajoffru fil-verita Floriana imma imbat la għaddew l-ewwel żewġ tliet logħbiet der ċarli Floriana il-potenzjal totalment differenti minn dak li rajna l-istaġun li għadda l-akwisti li għamlu kienu għadżekkati ħafna, forsi departimenti li kienu mhux daqshekk sod l-istaġun li għadda imlew il-vojt tajjeb ħafna. Camoranesi jidher li fittja mill-ewwel fl-iskwadra u ħa l-irrid tal-iskwadra fideh mill-ewwel u iktar u iktar anke fis-suq ta' jannar ta' trasferimenti fil-verità naħseb kien. Għed mit-timiet li rna xilja mela akwisti utli ħafna, Camoranesi ġa players li kien jafom, jispika fuq kollox Willis Furtado, forsi uħu tanka forsi Floriana stess, forsi fil-bidu bdew jgħidu tal-terċ il-wis. Għax taraħ fizikament forsi mux ma taħsibx li player għaxlek, imma fil-verità qed ikollu wirjiet stupendi. Vera. Protagonist f'dal min jannar l-ewwel kien ta' Floriana, bla dubju għal xejn. Anna għaw da' xe waħda xe żewġ kummenti illi nixtieq noħodhom. Melvin Mikallef jgħid forza naxxar Lions, u mbagħad ovvjament ikompli jgħid hemm qegħdin niġġieldu sal-aħħar. M'għandix dubju li n-naxxar se jkunu qegħdin jiġġieldu sal-aħħar tal-kampjonat. Nistgħu ngħidu li kif konna qegħdin ngħidu anke qabel anke f'nofs il-kampjonat iżjed kmin fil-kampjonat illi naxxar huwa wieħed minn dawk it-timijiet revelazzjoni. Team illi ġeneralment jitla' mid-Challenge League tkun diffiċli ħafna għalih, partikolarment fi-staġun bħal dan fejn għandek erba' timijiet illi se jaqgħu u żewġ timijiet illi telgħu s-sena li għaddiet mid-Challenge League. Eja ngħidu li jidru illi jidru qegħdin daqsxejn waħda iżjed komdi mill-oħrajn, x'taħsbu? Ekku, naxxar, l-opinjoni tija jien ikunu tim rivalazzjoni flimkien ma' Wanderers, però Sima Wanderers iktar għax impressjonanti kif għadna t-tielet post. Naxxar forsi kellhom nuqqas ta' konsistenza, kellhom rebħiet tajbin fosthom ta' tnejn b'xejn kontra Birkirkara, però fil-ġimgħat li għaddew kellhom 3,000 konsekuttivi pereżempju, qabel imbagħad irritarnaw għarref biskor ta' tnejn b'xejn kontra Hibernians. Nemmen li naxxar Lions ikunu qed isalvaw fl-aħħar mill-aħħar. Anzi, inkont ngħid li kieku ma ġewx dak it-3,000 konsekuttivi kienu jkunu aktar ixxamplati l fuq li l-eks il fuq fil-klassifika, però ta' minn ifaħħar naxxar hemm xi jagħmel coach bravu Zazu ta' 39 sena George Vella u fl-opinjoni tiegħi għandhom tim veru kumpat barrani mill-aqwa fosthom William Marsilio da Silva u nemmen li naxxar Lions ħajkun qed isalvaw. X'taħseb Antwa inti? Le, naqbel miegħek il-tim ta' naxxar normalment kimmit li kun għadhom ġew promossi ibatu. Imma meta tqis li orek tim pratikament minħabba l-emblem ta' players barranin, ovvja, jinbidel kompletament bejn il-challenge li kull premier. It-tim ta' naxxar, orek forsi kellu bidu ftit wiet, sakemm speċjalment jekk il-players barranin issettiljaw, imma mbagħad kellhom mixja ferm pożittiva. U għedju għost li dal-axar lobet reġawet
jirkupraw il-punti għax kienet tkun ħasra li dik it-tajb kollu li għamlu minħabba forsi xi riżultati negattiv li kellhom kienu ħajqgħu iktar l-isfel fil-klassifika. Qegħdin pożizzjoni tajba, orek, mhix daqshekk komda, imma fil-verità la dubju kemm il-wirjiet u kemm ir-riżultati li kellhom s'issa għandhom jumlehom bil-kuraġġ biex ikomplu jissieltu u jibqgħu hemmhekk sal-aħħar biex anke dan ikun achievement kbir għat-tim ta' naxxar li għan post il-premier. Valletta gżira wieħed wieħed, jiena naħseb illi dan riżultat kien riżultat illi ha nistgħu ngħidulu mhux inutli, imma il-belt kellhom bżonn jirfuha din il-logħba, kellhom bżonn il-punti huma importantissimi f'dan l-istadju tal-kampjonat. Naħseb il-punt kien tajjeb għal gżira fil-verità, gżira li iċċaqal u daqxej waħda mill-pożizzjoni li kienu qegħdin fiha sa xahru nofsilu, llum daqxej waħda żjed komdi, però dro illi iħalli l-Valletta daqxej waħda għadhom f'pożizzjoni diffiċli ħafna. Antwan. Iva, bla dubju il-pożizzjoni ta' Valletta kwalunkwe logħba rridu jinżlu għaliha biex jieħdu tliet punti. Jekk ma jieħdux it-tliet punti ovvja huwa ta' diżappunt kbir għax meta tqis li baqas it-logħbiet qegħdin it-tliet mill-aħħar b'20 punt. Niftakru jaqgħu erba' ġifieri rridu jħarsu lejn it-timiet mill-10 post il fuq bil-fors. Bħala logħba ma kienx wirja ħażina meftim ta' Valletta. Fil-fatt, għal-kem forsi nemmel li gżira ħarġu f'taħjar, Valletta mar minn fuq, bat orret eventualment gżira ġabbu l-gol ta' dro, un bat sojndu qasmu l-lob il-komplament. Gżira, nadżar dan forsi ħarira iktar komdi. Il-fatt li baqgħu jaqsmu il-seba' post ta' klassifika ma' naxxar, pożizzjoni s-seba' post, 5 punt fuq l-istess Valletta, anke jekk inqisu li r-riżultati riċenti f'dal-aħħar 4-5 logħbiet kienu pożittivi għal-tip ta' gżira. Bla dubju kompli mlew bil-kuraġġ, huma minn din l-logħba nemmen li l-għana ulini kien li joħorġu b'riżultat pożittiv, għarret kieku ġi trebħa tant aħjar. Kien ikun riżultat komdu għalihom, ma bla dubju dro kien jgħaddi biex ngħidu hekk. Valletta naħa l-oħra l-logħbiet li baqalhom ma jistgħux jaffordjaw jikkontentaw bid-drojiet, speċjalment ma' timijiet bħalhom involuti f'diġli kontra relegation. Chris, għal dik tagħna resib tant man ta' kontra. Żgur dik sa tkun importantissima. Chris, ħan sassik xi ħaġa, ma nitkellem daqs xi waħda fuq il-gżira, tim li sa Diċembru li għadda kien jidheret jistragilja ħafna mbagħad saru daqsxejn arranġamenti naħseb nazzar dan ngħid li anke Andrew Cohen kellu daqatit fiha l-biċċa tax-xogħol li jimpruvjaw b'dan il-mod il-gżira. X'inhu ma l-kummenti tiegħek ħajt fuq dat-tim li f'dal-aħħar 6-7 logħbiet kellu metamorfosi kbira ha. Ekku, naqbel miegħek tidher lead ta' Andrew Cohen mingħajr ma naħu xejn mill-mertu tal-coach preċedenti Darren Abdilla. Bla dubju. Jiena Darren Abdilla kont intervistajtu qal li forsi fukaw ħafna fuq l-impenji tal-Ewropa fis-sajf u mbagħad meta ġew il-kampjonat ma kinux forsi daqshekk preparati, però ma rridux ninsew li tilfu plejers bħal Maxwell Maya u Jefferson Dejassis dawn ifissru magna ta' goals, riferi u ftar forsi ma tantx sar investiment biex jiġu replejsjat għalkemm hemm plejers bħal Lucas Makula li għandu kwalitajiet ferm tajbin u players bħal Zach Sherrill il-captain li għad ikollu staġun mill-aqwa. Però kif attenti jidher li ta' Andrew Cohen jidher li saret metamorfosi f'dan it-tim, r-riżultati bdew ġejjin għalkemm kien hemm telfa kontrast li ma tnejb xejn, ġew mal-belt wieħed wieħed li forsi iktar kontenta ftit lill-gżira mill-belt. Però nemmen li gżira fl-aħħar mill-aħħar isalvaw jieħu l-objettiv tagħhom li jisalvaw wara kollox jixraq ilhom li jibqgħu jilagħbu fl-elit tal-futbol Malti fil-kampjonat Premier. Ħbib tiegħi, jiena nirringrazzjakom il-lejl it-tajjeb lilek, Antwan. Il-lejl it-tajjeb lilek, Christian u l-dak kollha li oġobhom jingħaqdu magħna u forsi għaddu xi kummenti. Ekku,
Christian, nirringrazzjali lek ukoll lejli tajja. Grazie ħafna, grazie ħafna Ghost Trooper, te onorat li għad tneġġeba konsekutiva jina dejjem disponibbli għaliku. Nirringrazzjak ħafna. Jina ovvjament ħbib ma fadalli xejn li filli nawguralkom il-lejli tajjeb. Nistennikom tkunu magħna nhar it-tnejn li ġej ovvjament ħajkonna match day numru 21, ovvjament dal-kampjonat li huwa kampjonat eccellenti, palma dejjem jgħid Antwan imma mhux għal dawk illi huma involuti direttament partikolarment għal dawk illi jkunu bil-qiegħda qegħdin jaraw b'mod indipendenti għal dawk illi forsi huma daqsxejn waħda żjed involuti ovvjament tuħ ta' qalb ma jonqos qatt imma anke dik ta' dik hija parti mill-ġmiel tal-logħba tal-futbol. Jina Rupert Perry mandi xejn niżjed ħlief illi ngħidulkom illejli tajb u narakom il-ġimgħa d-dieħla fis-6:30 għal The Stadium. Ciao.